Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borċ-Olivier bat ittra lil persuni li jmexxu entitajiet bħal MEPA u l-Awtorità Marittima Maltija biex jattendu għal Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li sar fil-jiem li għaddew. Kien id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia li żvela din l-ittra. F'din l-ittra Pawlu Borċ-Olivier jgħid lil dawn il-persuni li jekk ma jattendux iridu jimlew formola bir-raġuni għalfejn ma attendewx. F'Santa Luċija Anġlu Farrugia saħaq li l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar għandu jitlob skuża tal-li qal li mhux veru li l-Gvern wiegħed li l-Isptar tal-Kanċer se jkun lest sas-sena 2007. Farrugia kwota stqarrija maħruġa fl-2006 mid-Dipartiment tal-Informazzjoni li tgħid li l-Isptar tal-Onkoloġija kellu jkun lest sa Lulju tal-2007. Qal li l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar għandu jiskuża ruħu tal-li l-weda li l-Isptar tal-Kanċer jitlesta fl-2007 qatt ma nżammet. Semma l-isfreġi li Gonzi PN nagħmel fis-soċjetà fejn 83,000 tal-popolazzjoni f'pajjiżna huma f'riskju ta' faqar. Dwar ix-xogħol Anġlu Farrugia qal li waqt li l-Gvern jiftaħar li ħoloq 20,000 impjieg, 7,000 minnhom biss huma impjiegi fissi, kważi 10,000 huma part-time u nofshom għandhom xogħol fuq bażi part-time bħala l-uniku impjieg tagħhom. Qal li meta mqabbla mal-pajjiżi Ewropej ninsabu l-aħħar flat ta' persuni li jaħdmu, qegħdin 20% inqas mill-medja fl-att ta' nisa li jaħdmu, l-aħħar fejn jidħol ix-xogħol għal min għandu aktar minn 50 sena u l-aħħar fir-rata tal-pagi. Id-deputat mexxej Laburista spjega d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-oligarkija ta' Gonzi PN. Aħna llum sirna Partit tal-Poplu. Il-Partit Laburista li qed jagħmel xogħlu mal-poplu kollu kemm hu. U fil-waqt illi aħna nimxu mar-regoli tad-demokrazija, fil-waqt illi aħna noqdu għad-deċiżjoni b'mod demokratiku, huma għaliex jemnu dik li nsejħula oligarkija jiddejqu b'dan.